Għattini jum konsekuttiv il-pandemija ħallit żewġ vittmi oħra, kif l-aħħar sigħat mara ta' 56 sena u oħra ta' 67 sena tilfu ħajjithom kaġun tal-COVID-19. B'hekk l-ammont ta' vittmi mill-bidu tal-imxija sal-lum tela għal 484 u fl-aħħar 6 jiem biss tilfu ħajjithom 7 persuni li kienu infettati bil-virus. Bejn l-erba' u l-ħamis ġew irreġistrati 1144 każ ġdid ta' COVID-19. B'hekk il-każi attivi issa qabżu il-15,000 beluf għadhom taħt kwarantina mandatorja. Fl-aħħar 24 sija l-pazjenti fl-Isptar Mater Dei naqsu biex bekk it-total ta' pazjenti issa huma 114, b'5 minnhom jinsabu rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva. Intan diversi ħaddiema li jaħdmu mal-Awtorità tat-Turiżmu esprimew it-tħassib tagħhom dwar il-fatt li għalkemm jidher li n-numru ta' persuni li jaħdmu fl-MTA ġew infettati bil-coronavirus, il-ħaddiema li fadal li sa issa mhumiex infettati bil-virus ma qalulhom xejn dwar dan. Anzi, skont is-sorsi tagħna ġelhom jibqgħu jaħdmu mill-uffiċċji tal-Ministeru minflok ma jirrikorru għal remote working. Il-ħaddiema tal-Ministeru tat-Turiżmu qed iħossuhom murtati minħabba li min imexxi prova jitfa' din il-problema taħt it-tapit u apparti dan jinsabu kwetati ferm minħabba wliedhom u l-qraba anzjani tagħhom li huma meqjusa l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Intant li l-menti minn nies ma naqsux rigward id-dewmien sabiex jirċievu appuntament tal-swab test kif ukoll dewmien biex it-telefonati tagħhom lill-linji 111 u 145 ikunu mwieġba.